Is-Sibt tal-31 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 16, versi minn 9 sa 15. F'dak iż-żmien Ġesu qal: "U jiena ngħidilkom, għamlu għalikom infuskom ħbieb taqlih il-ħżunija, ħalli meta jonqoskom jilqawkom fl-irejjex ta' dejjem. Minnu fidil f'ħaġa tas-sew żgħira u fidil ukoll fil-ħafna. Minnu diżonest f'ħaġa tas-sew żgħira u diżonest ukoll fil-ħafna. Jekk mela ma wrejtux ruħkom fidili fil-qlieħ il-ħażin, min se jafdalkom il-ġid veru? U jekk ma wrejtux ruħkom fidili f'dak li juta ħaddieħor, min se jagħtikom dak li jutakom?" Ebda għaddej ma jista' jaqdi żewġ sidin, għax jew ikun jobot lil wieħed minnhom u jħobb lil ieħor, jew jintrabat ma' wieħed u jistmel lil ieħor. Ma tistgħux taqdu lill-Alla u lill-flus. Il-Farisej li kellhom ir-reba għall-flus, meta semgħuh jgħid dan kollu, qabdu jiddieħku bih. Iżda hu qalilhom: "Intom dawk li tagħmluha ta' nissewwa f'għajnejn il-bnedmin, imma Alla qalbkom jafa. Għax dak li f'għajnejn il-bnedmin hu kbir, quddiem Alla hu mistkerraħ." Sa żmien Ġwanni kien hawn il-liġi u l-profeti. Minn żmien Ġwanni l-hawn qiegħda tixxandar is-saltna ta' Alla u kulħadd qiegħed jitħabad bis-sħiħ għaliha. Il-kelma tal-mulej tifħili lek Kristu. Kif inhu mqabbel il-flus bi qlieħ diżonest mal-ħajja eterna? Ġesu iħeġġeġ lid-dixxipli tiegħu biex jimxu fuq il-passi tal-amministratur diżonest li jagħmel użu mill-flus b'mod ġeneruż biex jagħmel ħbieb għalih innifsu. Din il-parabola insibuha f'San Luqa kapitlu 16 versi minn 1 sa 9. Dawk li b'xi mod qed jirċievu xi ġid minn għandek isiru l-ħbieb tiegħek għaliex int qed tkun ħanin magħhom fil-mumenti fejn l-aktar li huma fil-bżonn. L-istess mod kif Alla hu ħanin miegħek meta inti fil-bżonn tal-maħfra u l-għajnuna tiegħu. X'inhu il-għadu tal-ġenerożità? I ir-reba, il-kilba esaġerata għas-sigurtà personali. Alla hu ġenerus u jissuperana l-koll fl-abbondanza tad-doni tiegħu għalina. Inskoprejt il-ferħ u l-libertà ta' min hu ġenerus ma' Alla u mal-oħrajn u ta' min juża bil-għaqal il-ġid li Alla jipprovdilu. Mulej, ħeġġiġ li qalbi bin-nar ta' mħabbtek, ħalli nkun devot lejk b'mod totali fuq kull ħaġa oħra. Marija Ommi, xempju ta' kull virtu u xebba kollok għaqal. Allimni inħaddem il-ġid materjali li ġi misluf lili baqal u b'ġenerożità għall glorja ta' Alla u għall ġid tal-proxmu. Amen.